matul dawn is-snin aħna qegħdin f'din il-mixja ta' proċess ekklesjali kniża waħda f'jaġġ wieħed. U għandna dawn l-erba' temi li l-Papa Franġisku enfasizza anki fil-Evanġelji Gaudium, iferta l-Evanġelju, meta jgħid aħna nkunu knisja li tisma', knisja li tilqa', knisja li takkumpanja, knisja li toħroġ. Sa sena d-dihla se niffukaw fuq knisja li takkumpanja, ma rridu niftakru ħafna li dawn imorru flimkien. U li meta ngħixuhom bħala atteġġjamenti nkunu tassew knisja kif jixtiqalmu lejlu. Matul din is-sena ta' ħidma ta' knisja li tilqa' aħna bdejna bil-proċess ta' smieħ ma' membri mill-Assemblea Doċesana, iddiskutejna fuq ħames temi, temi tal-migranti, it-temi ta' diakonija, it-temi ta' LGBTIQ, it-temi ta' safeguarding u anka temi tal-ħajja politika f'Malta. Riġna bi proposti konkreti biex il-knisja tkompli l-ħidma tagħha biex inkunu iktar spazju li l-persuni jħossuhom mill-qoin. Matul din is-sena il-grupp inkarigat mill-akkumpanjament fil-Knisja se jkun qiegħed jara x'inizjattivi hemm diġà qegħdin isiru ta' akkumpanjament, inħeġġu biex dawn l-inizjattivi jinqasmu ma' qdiet oħra biex jibdew f'diversi postijiet u wkoll naraw fejn hemm setturi għadhom mhumiex qegħdin jintlaħqu u jittieħdu inizjattivi biex inkunu nistgħu nakkumpanjaw lil dawk in-nies ukoll. Fis-sena li għadna kemm bdejna u li twassal ukoll għas-sena 2023 knisja f'Malta se tkun qed tħaddem u timmedita, tirrifletti fuq atteġġjament li l-Papa Franġisku jixtieq għall-Knisja kollha li aħna nkunu knisja li takkompanja. Nakkompanjaw il-xulxin allura knisja li titgħallem mhux biss li tgħallem, knisja li ddawwa lill-kuxjenza tal-bnedmin imma wkoll li tkun qrib bħalma l-mulejja qrib tagħna. Wara kollox isem sabiħ tal-mulej huwa Emmanuel Alla magħna. U t-tislima li l-mulej juża biex jagħmlilna kulaċ huwa il-mulej magħkom, jiena miegħek. Aħna rridu nkunu qrib ta' xulxin bl-istil tal-Evanġelju, bil-viċinanza, bit-tenerezza u anke ħafna ħniena u ħafna kompassjoni.